ma tistax tivvota kandidati li mhumiex tal-Partit Nazzjonalista. Dan kien il-kliem tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech f'Ħażabbar fejn ordna lil kull min kien qed jisimgħu biex jivvota kontra il-Prim Ministru Robert Abela. Fit-8 ta' Ġunju ma tistax tivvota lil Robert Abela. Ma tistax tivvota lill-ebda kandidat ieħor li mhuwiex tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech infex f'attakki fil-konfront tal-Prim Ministru bħalma għamel il-ħadd fil-mellieħa miegħu komplet il-kandidata nazzjonalista għall-Parlament Ewropew Mirjana Kallejja testafferata denoto hi anke bdiet titkellem fuq Roberta Mezzola u David Casa li skont tkellmu fuq dak li kien qed jiġri f'Malta. Kellna tradituri fil-partit tagħna għaliex kellna żewġ rappreżentanti fil-Parlament Ewropew li marru jitkellmu fuq dak li għaddej Malta. Dan anke fl-istess ħin kemm Mezzola kif ukoll Casa imbagħad iddefendew pajjiżi oħrajn akkużati b'reati gravi bħal Bulgarija u l-Greċja sempliċiment għax immexxin minn gvernijiet ta' partiti imsieħba fil-Partit Popolari Ewropew l-IPP. Fl-istess żewġ pajjiżi kien hemm skandli kbar li faqgħu fosthom fil-Greċja b'telefonati ta' ġurnalisti u politiċi rivali jiġu interċettati mill-gvern. Iżda għal testafferata denoto Mezzola u Casa kienu qed jagħmlu xogħolhom kontra Malta. Il-membri parlamentari Ewropej tagħna fil-verità dak huwa xogħolhom.